Il-programm tal-Malta Trust Foundation li ilu għaddej mill-2021 se joffri sessjonijiet terapeutiċi speċjalizzati li jinkludu terapija tal-mużika, talim adattat tal-mużika, arti espressiva, terapija ta' sfin, kif ukoll appoġġ lill-familji ta' tfal u żgħażagħ li jattendu fiċ-ċentru għall-mużika u l-arti tal-Malta Trust Foundation. Il-President Emeritu Chairperson tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Kuliro-Preka, qalet li l-binja mhux se sservi biss bħala ċentru ta' talim tal-mużika u l-arti, imma ser ikun ukoll intrapriża soċjali fejn it-tfal u żgħażagħ jiltaqgħu u jarfu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Palmija dritt tal-edukazzjoni. Ġifri importanti għaliex il-mulej ħalaq il-kulħadd potenzjal. U dak il-potenzjal kull wieħed waħda minnha għandna bżonn is-support biex niżviluppaw. Dan il-programm huwa mirat li jilħaq sa 500 persuna fil-ġimgħa b'sessjonijiet li jvarjaw bejn sija u 3 sigħat u li jsiru bejn it-tnejn u s-sibt. Kull individwu ser ikollu pjan personalizzat ta' attivitajiet u terapiji magħmul skont il-bżonnijiet speċifiċi tiegħu u f'kollaborazzjoni mal-ġenituri jew il-kustodji tiegħu. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li l-Gvern huwa impenjat sabiex joħloq opportunitajiet li jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità u dak li qegħdin jagħmlu proġetti bħal dawn. Irridu naraw li dan l-investiment ta' 5 miljun euro li jkopri s-salarji tal-terapisti u l-professjonisti imorru direttament f'dan il-proġett fejn hemmhekk tifoka fuq l-abilità u l-kapaċità ta' dawn il-persuni li jistgħu jagħmlu affarijiet straordinarji fl-arti u dak kollu li jmiss mal-mużika, arti u drama wkoll. Biex jiġi żgurat monitoraġġ u evalwazzjoni kontinwa tal-programm, ġew iffurmati żewġ kumitati ewlenin. Task Force li jinkludi rappreżentanti mill-Ministeru, Aġenzija Support u the Malta Trust Foundation li se jiltaqa' kull 3 xhur biex jiddiskuti progress, inizjattivi ġodda u jagħmel rakkomandazzjonijiet tal-kooperazzjoni futura u kumitat ta' esperti fl-arti terapeutika li se jwettaq evalwazzjoni annwali tal-programm.